L-ewwel nett, grazzi tal-ilqajt l-istedina tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u tad-Dipartiment tal-Malti, Lara. Nista' ngħidlek mill-ewwel li kemm jien kif ukoll l-istudenti tħallna għal dal-impenn biħġarna u ma jiddispjaċina xejn ħadna gost ħafna naqraw u niddiskutu novelli fil-ġabra kissirtu kullimkien. Sibna ħafna xi ngħidu, tantu hekk li inkwetati li mhux se jkollna ċans nduru l-punti u l-mistoqsijiet kollha li ħriġna bihom. Fil-fatt aħjar naqbdu nibdew. Xi ħaġa li jistennejna meta rajna t-titlu tal-ktieb kienet li fil-qofol ta' dawn in-novelli jkun hemm il-qerda appuntu tkissir tal-ambjent, it-partit tal-ispazji naturali mal-ispazji urbani. Imma m'għadhomniex ma realizzajna li minkejja li veru li fiċ-ċentru ta' ħafna mill-istejjer hemm l-ambjent u hemm ir-relazzjoni tan-nies mal-ispazju, ebda novella mi bħal l-oħra, fis-sens li l-attitudni jew it-ton ivarja minn wieħed ta' lament dwar verżjoni ta' Malta rurali li donna xjaħet bħal karattri ta' Fransina u Rosi, għal ton irrabjat u akkużiv brabta mal-qerda ambjentali u l-kostruzzjoni, għal ton iktar fiduċjuż ta' tama li l-affarijiet għad jinbidlu. Jiena kurjuża biex nkun naf fejn tara lilek innifsek f'dawn il-pożizzjonijiet konfliġġenti, imma naħseb jekk inħalli f'idejn l-istudenti bit-tweġibiet għal-mistoqsijiet tagħhom probabbilment ħan jieħdu ħiel ta' fejn tara lilek innifsek bejn dawn il-pożizzjonijiet u ħanibdew minn Klara. Issa, Klara għandha bżonn mikrofon u mbagħad ħadd tkun qed tgħaddih lil sħaba. Charles Nadir jgħid li l-letteratura hija espressjoni tas-soċjetà u dawn il-kitbiet għalija huma essenzjalment protesta. Huma l-frustrazzjoni mtemmnija tal-poplu f'Gatt. Kemm tħoss li inti ktibthom biex tleħħen dawn il-frustrazzjonijiet tiegħek u tagħna? Mela, ma kienx intenzjonata. Il-construction hija il-kanzunetta tal-madwar li qed nisimgħu kullum kien. Infatti, kull storja mhijiex direttament fuq il-kostruzzjoni. Kull storja tal-imħabba, storja ta' nostalġija, però b'xi mod dejjem qed tisma' dak it-taħbit. Dak it-taħbit kont qed nesperjenza jien personalment. Netamlu nixxi barra u nisma' n-nies iparlaw fil-xogħol attivist tiegħi għax jiena attivista mal-graffiti ukoll. Isu The Elephant in the Room u ma tistax ma semmiex u jidħol anke fejn ma jidħolx. Ġifieri ma kienx intenzjonata, kienet iżda kanzunetta li trid jew ma tridx hemmhekk qiegħda. Mela, nista' ngħaddu għat il-mistoqsija mingħand Nicole Vassallo għax għandna 3 Nicoles, għandna Nicole Bartolo, Nicole Vassallo u Nicole Zammit. Mela, Nicole Vassallo. Fin-novella Rosi tax-Xajra wieħed jintabaħ mill-ewwel b'kuntrast fit-diskors bejn in-nies tal-lokal li huma jitkellmu fuq l-iżvilupp fuq id-dar li qed isir fuq id-dar ta' Rosi. Minkejja li l-karattru jitħassru lil Rosi, il-qarej jintabħu wkoll mill-ewwel mill-kuxjenza egostika tagħhom stess, meta jisemmu personalità fuq ħanikwota li titħajjar tixtriflett dawk in-naħat stess. Taħseb li din l-imġieba ipokrita u ironika ta' min jirrikonoxxi l-problema imma hu parti mill-problema tipika fostna? Mela, naħseb il-persuna essenzjalment hija nofsa ħażina u nofsa tajjeb. Kullum kien mad-dinja kollha għandek it-tajjeb u l-ħażin. L-bniedem huwa ġenwinament kind, huwa ġenwinament egoist tnejn li huma. U daw toħroġ f'ċirkustanzi differenti. Jien m'iniex aħjar jew għar minnek, imma ċ-ċirkustanza li qiegħda fiha ħatoħroġ l-aħjar jew l-għar tiegħi. Issa
daw il-neighbors ta' Rozju ma xejn inqas. U hemmhekk kan sirit nenfasizza li għalhekk ċertu bidliet politiċi in-nies għandna responsabilità li nipprotestaw u li nikkritikaw, però finalment it-tibdiliet għandhom jiġu min-naħa tas-soċjetà, min-naħa tal-gvernijiet, min-naħa tal-awtorità. Aħna għandna sem li nkunu motivati nipprotestaw, però jekk inti l-gvern qed tgħid jekk inti l-awtorità qed ittek sitwazzjoni fejn inti tista' tagħmel l-aħjar mis-sitwazzjoni anke jekk qed tkun selfish li ħadd ieħor, finalment inti jekk ħad tagħmel. I mean, jiena ċerta li kollha kemm aħna jekk nirtu dar u nistgħu ntellgħuha 5 flets, il-liġi ħallina mela kan nagħmlu. Ġifieri tipprova tkun lejali lejn l-idea tiegħek, però finalment tkun anke lejali lejn il-fatt li aħna umani, aħna għandna natura egoista wkoll, mhux il-Maltin biss. Allura din il-ħaġa nemmen li l-awtorità għandha tieħu il-miżuri neċessarji biex ma jsirx dal-isfreġu kollu li qed isir. Naħseb it-tweġiba tiegħek issa torbot ħafna wkoll mal-mistoqsija li għandu Daniel. Intrigani ferm it-titlu tal-ktieb. Permezz tiegħu inti m'intix qed stot lilek innifsek mal-imsieħba li qed ifarku lil pajjiżna. Qiegħda tindirizza direttament lill-intom li kissirtu kullimkien, l-intom it-tieni persuna plural mhux l-aħna. Min huma dawn l-intom? Forsi huma l-iżviluppaturi u l-politikanti? Jew forsi huma wkoll il-Malti medju, spettatur siket imma konxju tal-qerda li qed isseħħ madwaru. Ġa nixtieq ngħidlek proset għax osservazzjoni tajba qatt ma ħsib dwarha. U naħseb hemmhekk toħroġ anke in-natura umana ta' kif l-ewwel inwaħħlu fid-dinja kollha u mbagħad ma nidħlux ġewwa nfusna u anke nwaħħlu fina nfusna għax aħna parti mill-problema, però id-differenza li nistgħu nagħmlu aħna kif qatt diġà hija żgħira. Finalment kissirtu jien qed ngħid għall-ispekulaturi, għall-iżviluppaturi dawk l-ewwel iktar mill-politikanti x'jiena nemmen li ħasanna politika Malta, nemmen li għandna l-iżviluppaturi l-ewwel u l-politikanti huma l-puppets tagħhom. U meta qed ngħid kissirtu kullhom kien qed ngħid għan-nies li qed jisfruttaw il-poter tagħhom biex letteralment kissru kullhom kien u nkissru kollox u għalhekk daħħalthom f'ħafna stejjer differenti, stejjer tal-imħabba, stejjer ta' nostalġija, anke ġi ħolma daħħaltha, ġifieri letteralment kollox tikissru. Ħansaqsik waħda jien issa Lara, anke biex norbot mal-kumment li għamilt fil-bidu. Fin-novella Fraw li Wart Dlamu ħajja, hemm dal-karattru ta' Fredu li ikollu f'moħħu l-żgħażagħ primarjament meta jgħid kif trida Malta ma jaħxux f'sorma jekk kulħadd jitlaq u jaqta' qalbu minnha. Taħseb li għandu raġun Fredu dawk li jitilqu sa ċertu punt qed jonqsu mir-responsabilità lejn pajjiżhom għandhom jibqgħu hawn u jagħmlu xi ħaġa bħalma għamlet Melissa fl-istess novella, jew tempatizza ma' dawk li jaqtaw qalbhom u jfittxu pajjiż li joffrilhom għajxin aħjar. Mela, jien naħseb li Malta bħala popolazzjoni għandna din il-problema li qed tiġi aħjar lill-ġenerazzjonijiet li jmiss, jien nara ġenerazzjoni bħal tagħkom diġà qed trabbu ċertu critical approach li kollox li hija xi ħaġa tajba ħafna. Għandna mentalità ex-kolonjalista ħafna ta' civil servant li we don't question li biex nġibu xi ħaġa nilaqgħu,
Din il-ħaġa nemmen li tina ċertu sense of helplessness. Għala, għax aħna maħniex inħossuna kapaċi u kompetenti li nistgħu nagħmlu xi bidla, inħossuna żgħar, inħossuna imma ma nistgħux nirrealizzaw li jekk ninaqdu jekk ikun hemm is-saħħa nistgħu nagħmlu kambjament, imma le aħna naraw il-kbarat tagħna bħala il-kbarat, il-kolonialisti, il-stess. U noqsna helpless, u naqseb xi ħaġa li ftit qed tispiċċa għadha xorta qawwija nara anke fil-ġenerazzjoni tiegħi. U naħseb dik hija waħda mir-raġunijiet għalfejn ħafna nies jitilqu għax hemm ħafna nies li tifinniex ħażin taw dem ikunu anke nies attivisti u provaw imma hemm dik is-sense of helplessness li u guilt hekk li qed jippruvaw ma jistgħux jinbidlu l-affarijiet li ġalhom iridu jistrieħu minn Malta, apparti minn hekk Malta żgħira, klaustrofobika, dik l-island complex li inti ma tistax taqbad il-karozza u t-suq. Naħseb jiena ħafna nies li telqu raġunijiet politiċi hemm dik il-frustrazzjoni li qed jaraw l-affarijiet u qed iħossu sense of helplessness li ma jistgħux jirranġaw l-affarijiet. Però jiena mill-graffiti nista' ngħidilkom li aħna graffiti bħalissa naħdmu mal-komunitajiet, jiġifieri l-approċċ tagħna meta jkun hemm issue, eżempju kwestjoni vitilajn eżempju tal-Jott Marina, x'għamilna? Tkellimna ma' residenti, għaqadnihom, immobilizzajnihom u rejtnihom tipo konna ta' guidance kif jistgħu jipprotestaw li ma liġijiet jistgħu jikkontestaw, bla bla bla. Ġifieri meta taqgħod hemm ħafna saħħa u naħseb bħala nies għandna id-dovver kulħadd għandu dovver politiku lejn pajjiż u jien hekk nara ma nistax nippretendu li d-drittijiet ħajqgħu mis-sema. Fuq nota forsi ftit iktar leġġera, Maxine għandha mistoqsija oħra brabta mal-ambjent u l-perċezzjoni tagħna tal-ambjent. Fid-novella Djarju ta' mħabbit li ma jiswew xejn u fis-stejjer Baby Bim Magħluqa, fost oħrajn il-bliedem donnu jsir ħaġa waħda mal-ambjent naturali. Filwaqt li f'novelli oħra, in-natura donna ssir terapija l-bniedem. Taħseb li jekk inħallu għan-natura tista' tfejjaqna? Definitivament. Fin-natura ħanajt l-esperjenza personali tiegħi. U jħossuha ħafna nies oħra kena darba iddiskutejta. In-natura hija importanti għax fiha nsibu r-ritmu naturali tal-affarijiet. Mingħajr in-natura meta nħodu l-bogħod min-natura ninsew ir-ritmu naturali tal-affarijiet. Naraw aljenazzjonijiet kullum kien, kuluri, mobiles. Meta inti toqgħod fin-natura tħoss dak il-kobor u inti tħossok ċkejkna ma b'mod tajjeb. Nemmen li tina sense of groundedness li tlifni mhux kompletament imma intilef tant kemm hu hekk li llum is-soċjetà moderna eżempju tinvesti ħafna f'meditation, eżempju, biex iġġib lura dak is-sens ta' connection bejn il-moħħ u l-ġisem. Għax in-natura hekk tagħmel tagħtina connection bejn il-moħħ u l-ġisem. Però meta tibni, qegħdin ħafna nies Malta qegħdin 500,000 approximately Malta żgħira tibni imma jekk ħad tibni bħala kollox tista' tibni b'tali mod li inti qed turi ċertu mħabba, ċertu rispett
mux lejn nies biss, lejn natura, lejn kollox, imma Malta tanti tisir malajr il-bini li laqqas hemm post fejn tista' taħseb il-bot, jew tista' toħloq ċertu żbuqija mill-bini. Ġifieri il-ħajja mhijiex estrem jew ieħor, ġifieri jien mhux qed ngħid tibnix, li qed ngħid qed tibni żejjed mhux qed ngħid tibnix, li mhix qed ngħid irid siġar biss, bilanċ, kollox. Ġifieri U fil-fatt, waħda minn novelli li semmit Maxine, Stejjer bejn bibin maluqa, jaffaxxinani ħafna dan is-sens ta' natura li qisha qiegħda tieħu l-ispazju tagħha lura. X'għandek din id-dar abbandunata, imma fiha kważi minn ġol biniet qed jispuntaw is-siġar. Fatti, għani ċisentej fħajti konna noqgħodu nduru daw id-djar abbandonati u hija xi ħaġa sabiħa li anka ġast 20 sena mingħajr ma jgħix ħadd fiha tibda tara l-pjanti tilgħin anka l-ewwel solar. Kien hemm dar partikolari fejn is-siġra, it-sokk tas-siġra beda dieħel ġewwa u bil-mod isu beda ikisser il-bini, imma rajtu jisa tjamma il-bini jekk ma finalment tibda tgħid din l-idea li qed inkissru hija illużjoni għax finalment qed inkissru għalina għax finalment in-natura dejjem over. Ġifieri din hija illużjoni. Naħseb il-pandemija kienet anke eżempju tek kemm aħna m'aħna xejn biċċa ħaġa tara bil-mikroskop u waqfet id-dinja sħiħa u naħseb ħabba hekk għandna bżonn nindunaw kemm niridu nkunu modesti u nuru ċertu umiltà lejn l-ambjent ta' madwarna. Tajjeb, mela, biex naqlbu ftit id-diskors issa, kif edna meta bdejna dawn l-istejjer differenti sew minn xulxin u żgur li mhux il-każ kif forsi ikun hemm min jissuspetta meta jara li huma ġabra ta' novelli, mhijiex kwistjoni ta' more of the same, ma qrajtx waħda u qrajthom kollha. Fl-istess ħin ħassejna li fil-kollettività tagħhom jinara f'stil blaqtiet partikolari, hemm dak it-timbru tal-ara kallejja biex ngħidu hekk. Jien naf pereżempju n-narrazzjoni fl-ewwel persuna, l-indirizz lill-qarrejja, tnejn, imma fil-mistoqsijiet tal-istudenti tagħna ħajħorġu iktar u ħanixtieq nibda minn Nicole Bartola. Ma li rajt daw l-istejjer sbieħ waħt li qed titkellem fuq ħafna affarijiet li huma kurrenti bħal eżempju l-immigrazzjoni, l-ambjent jew l-omosessualità. Jiena naqra dawn in-novelli kultant ħassejt li kważi qed niltaqa' direttament miegħek u li fihom qed tesprimi l-emozzjonijiet u l-ħsibijiet personali tiegħek. L-istil informali u l-lingwaġġ mill-ħajja ta' kuljum li tuża kienu għażla naturali għalik jew użajthom biskop. Forsi biex dak li trid tgħid jasal żgur. Taħseb li dan l-istil jagħmel aktar faċli u probabbli għall-qarrejja biex jirrelataw ma' stejjer b'temi daqshekk attwali. Ara jien naħseb li kulħadd bl-istil tiegħu innallax jekk kulħadd jitkellem l-istess, kulħadd jgħid l-istess storja bl-istess ton. Le bħala stil mhuwiex sforzat jiena personalment bħala persona li confrontational ħafna, onesta ħafna u nipprova nekonomizza fuq il-kliem. Mhux għax ngħid ħafna tax. Imma jekk ħaġa nista' ngħidha fi 3 kelmiet flok f'20, nemmen li tista' tagħmel iktar impatt. Ma mhijiex intenzjoni nerġa' ngħid, hija xi ħaġa li tiġri b'mod organiku. Naħseb ukoll ġieli le naħseb f'dan ktieb ara l-Usimin kien iktar il-leħen tiegħi biss kważi, però dak kien hemm ħafna ilħna ta' nies oħra li tsir tgħid magħhom li tsir. Naħseb tidħol is-sens ta' empatija.
ġirid tkun għaddejt minn ċertu affarijiet minn ħajtek fej forsi sens ta' empatija tkun iktar forsi rekjut minn oħrajn, jew nix għaddajt li speċjali ta' tifin nix ħazin. Imma naħseb hemm sens ta' empatija li n-nies li jina tiġi minn fej tiġi għan isma l-istorja tijak u bla marrit ħanaħbat l-emozjoni tijak u ħaniprofa nfissira fi kliem aħjar. Ġifiri, dik hija xi ħaġa, it-ton hija xi ħaġa li ħadd mill-ħajja. Ovvjament il-kitba il-ħaġa tajt inti jgħidu li ħafna li jisanket tkellmek, jiena bħala persuna ma nħoss li jena kittiba u inti l-qarri. Fatti għad niddiq li għedha fuq għandhom hemm nisbel. Imma inħoss li aħna kollha gwali kollha għandna l-istejjer tagħna u bħala ton, bħala kitba wkoll. Huma l-ewwel żewġ xogħlijiet tiegħi, allura huma aktar minn għalaw. Infatti dis-sena ninvesti naqra ħin nitgħallem kitba ta' teatru, kitba ta' letteratura, niniċċed nektar xejn. Ħalli jien anka niżviluppa teknika wkoll. Kollox naħseb. Mela, Nicole Zammit. Matul il-ktieb wieħed isib ħafna referenzi għan naħat isfel ta' Malta, bħal fin-novelli Rosi tax-Xajra u x-xufieru Fransina li kienet taqbad il-Wantrify fost oħrajn. Dawn l-inħawi jispirawk iżjed minn oħrajn biex tikteb għax forsi għandek konnessjoni magħhom u allura tiddejjaq li l-ambjent li taf qed taraħ jinbidel jew hija biss kombinazzjoni. Naħseb f'dan każ jekk tarax trabbejt dawk in-naħat jiena mill-Middle konna mmorru nilagħbu ħafna fil-biċċa li issa ġejja tal-inwadar bej Middle ix-Xajra. Le, u s-sawt għandi ovvjament ċertu bajs lejh naraħ n-nies koloriti ovvjament hemm bajs tax jiena ġtemmek, pero wkoll ninnota li għandna nuqqas ta' ħdura. Netta taħbat il-karozza u taħbat it-triq ta' Coast Road u tibqa' sejr l-liħa tibda tgħid l-allu kemm hawn ħdura. Aħna ħlif Della Mara. X'għandna aktar? Della Mara, Xajra, bija ma tantx hemm. So nħoss li is-sawt kisru iktar minn nord, nix qed ngħidlek li san-nord kisru ħalli niġġdas is-sawt ta' imma u anke eżempju ħafna nies eżempju għaw ħafna nies jgħiduli eżempju qatt ma marru x-Xajra, qatt ma marru it-Tilgħin. Marsa Skala jgħidulu Marsa Xlok. Dak mhux Marsa Xlok. Le. Jew Marsa l-Forn. Għawdex ma' Malta. Ħażabbar, l-aħħar darba kont qed nitkellem minn xi ħadd minn ħattart. Għalli l-allu ġbiża ħażabbar, għallu ġbiża għala jena. Kien daw il-misconceptions u allura nħoss li xtaqt intihom naġieħ ukoll. Tajjeb ħafna. Amy? Mela, apprezzajt jienu naqra ħafna l-momenti makabri li jaħżdu jorqtu fil-laħam il-ħaj bħal pereżempju t-tifla f'Geġwiġija meta tintlaqat mill-ganċ u jħallija tal-post. Jew meta Ġemal jallaq lilu nnifsu f'konkos griżi Ġemal iswed. Kif ħassejtek tikteb dawn ix-xeni u x'reazzjoni xtaqt li l-qarrej kollu u jaqrum? Mela, ta' Ġamal, ħanibdew minn ta' Ġamal. Sfortunatament,
ħafna immigranti li jkunu bħal-far jagħmlu suwiċidju, jew jippruvaw jagħmlu suwiċidju, dawn affarijiet ma nisimgħuhomx aħna, naf nies jaħdmu mal-immigranti. Però meta qtilt il-Ġamal xtaqt inti ftit dinjità. Infatti ġibt ix-xemx tiela jew xemx nieżla waħda minnhom. Għax nemmen li ħaqhom id-dinjità, però xtaqt. Ara, il-ktib anka titlu jagħti sens fatalist, forsi. Però mbagħad meta taqrah tinduna li ma tantx fatalist, però ma rridx nkun pożittiva, xi ħaġa mhix pożittiva laqqas. Allura dak is-sens ta' aggressività, ta' vjolenza, ta' mewt. Ritta tkun hemm, ma dak huma konsekwenzi ta' tkissir tal-inġustizzi li qegħdin għax taqna nagħmluhom mod l-iktar aħrax imma mingħajr ma niddevja mir-realtà. Eżempju, dik l-istorja tal-immigrant li qed jitkellmu f'kafetterija. Kiku jista' jsoddu. Sejna ħadd ma niċċensura li n-nifsi, ma dik kienet se tkun ħafna dik il-biċċa. Dak kien dialogu ta' ħafna nies li jiena personalment smajthom jitkellmu, jiena kont ninżerġieli l-każin tal-Birku u l-affarijiet. Mhux il-każin tal-Birku biss, fuq tal-linja l-affarijiet atroċi li kont nisma' huma tieqa' f'qalbek. So le ma miltix biex rrid naħsad imma kienet l-istess ħasda li ħassejt jiena meta smajt ċertu affarijiet u ċertu inġustizzja li anke għada ta' Ġamal li miet daw ikunu magħluqin. Ġieli 18 ġo kaxxa waħda, ġo trailer waħda. Għaddew minn trauma kbira u għalli għaddew minn trauma kbira tiġi trattati ta' annimali. Immaġina inti fl-ar żmien tiegħek u ma kellekx is-support. Immaġina. U daw trauma fuq trauma. U jiena xtaqthom iħossuha dik il-ħaġa u xtaqthom jirrealizzaw kemm dawn in-nies aħna narawhom bħala oġġett. Għax hekk jaqblilna, għax qed jakkomodawna, għax qed joħolqu cheap labor force. Hekk jaqblilna mela hekk toħroġ l-egoiżmu, il-krudeltà u l-vjolenza u l-egoizmu tagħna, tal-umanità tagħna li hija parti minnha wkoll, hija parti minnek, hija parti minnha. Naħseb fil-fatt ix-xeni li semmit Amy huma waħda mir-raġunijiet għaliex uħud minn dawn l-istejjer baqgħu magħna ħafna wara li qrajnihom għax jiġbdu l-attenzjoni fuq affarijiet li qegħdin taħt imneħirna ma kultant ma nirrealizzawx. Tkellimna ħafna fuq l-ambjent u l-kostruzzjoni bħala temi ewlenin, imma naħseb li fil-qofol ta' daw l-istejjer iktar minn kollox nazzarda ngħidem l-umanità tal-karattri. Naħseb li daw novelli waslu l-istejjer ta' dawk li il-pożizzjoni tagħhom fis-soċjetà hija żvantaġġata bħall-immigranti bħal mettejt inti. Imma mhux l-immigranti biss, u fil-fatt ilhomna kellha osservazzjoni interessanti u nixtieq assaqsik din mistoqsija. Fin-novella Roti tax-Xajra tissemma dar tax-xjuħ li tiġi deskritta daqs li kieku kienet ħabs għax inti semmejti bil-kemm ħalluk toħroġ u saħansitru dawn l-anzjani huma wkoll minsijin. Jien ħassejt li novella bħal din iġib il-qarrija konxi rigward il-perċezzjoni ġenerali li s-soċjetà għandha tal-anzjani tagħna. U aktar minn hekk iġenna naħsbu jekk huwiex ġust li jiġu trattati b'dan il-mod war li dawn l-individwi ikunu ħadmu għal ġid ta' pajjiżna l snin sħaħ. Jista' jkun li qabbilt is-sitwazzjoni attwali tal-anzjani ma' dik tal-ambjent għal xi tnejn qegħdin jgħaddu mill-istess ħaġa, jiġifieri t-tnejn qed jiġu trattati b'nuqqas ta' rispett. Jew jista' jkun li tixtieq li jsir aktar progress fil-mod ta' kif nittrattaw l-anzjani fil-komunità tagħna? Jiena
Infatti, kondrazzjoni dal-axħar tkellimt ma' ħabiba tiegħi u bdejt ngħidilha kemm tkun tal-ġen ikun hemm dan l-ispazju fejn l-anzjani u dak li talmu f'ħajjithom kollha anke xi trade eżempju, la ħaġa ħajintilfu dawn. U d-tieni ħaġa kien xi ħaġa sabiħa li jistgħu jagħmlu. Neċċa fej trade ta' anke affarijiet ta' ħsieb u ta' approach lejn il-ħajja. Nistgħu nitgħallmu ħafna, però m'għadx Malta l-istruttura li tippromuovi l-integrazzjoni tal-anzjani. Alright, l-Università ta' 65 ta' 60 plus għandkom, dak ma' inizjattivi tajbin ħafna, però xorta da kull persuna titħossa utli għad-dinja ta' barra, għad-soċjetà. L-anzjani li jistawtuna hija l-esperjenza li hija importanti ħafna. Però li m'għadx l-istruttura li tissapportja. Jiena li anke id-djar tal-anzjani jiena Malta naraħ deġenerattiv ħafna. Meta tmur Madonna, issa semmejnieh. Meta tmur l-Inghieret. Tħossok isek mort Mount Carmel, ġieli, kif ikellmu n-nirses l-anzjani, jisom tfal żgħar, vera, ġieli kun hemm każijiet fej l-anzjani vera, jiġu jisom tfal żgħar, imma nem l-ebda sens ta' dinjità. U anka dil-ħaġa li biex tixjieħ titmur dar tal-anzjani, anka djar tal-anzjani, Malta mhix eżempju barra minn Malta dil-idea ta' tirani ħafna. Barra minn Malta eżempju din il-trend li jkun hemm area jagħmlu village concept, jkollhom il-bars tagħhom, id-djar tagħhom, jiexu ħajja normali, ovvjament jistgħu joħorġu, jistgħu jisifru, jkun hemm xi urban areas biex jinqala xi ħaġa nkunu jistgħu jagħmlu kura. Però Malta infatti di dejjem ngħidha jiena dejjem sħabi noqgħod ngħidilhom għala nixxieħu nixxu darek kbira u nimpjegaw żewġ nurses magħna u naqgħdu le ma Irfalna post fil-kasetta. Lili għax fadlilhom biex jixxi. Le, ma narax parallel bejn l-anzjani u li qed nagħmlu n-natura, però hemm similarities, il-fatt ta' neglect, il-fatt ta' dil-idea ħażina li aħna m'għandniex bżonna n-natura, aħna m'għandniex bżonna l-anzjani. Ġieli forsi inti rajt connection li jien ma rajtix fil-verità. Dejjem għandna din ix-short-sightedness. Dejjem għandna din short-sightedness li moħħna jasal sa very strict circle of standards. U jekk ma jekk taqbżu ma inti invalid, inti nisfruttawk jew ninjorawk. Ġifri interessanti kif rajt ir-relazzjoni, vera relazzjoni. Mistoqsija ta' Nicole, Vassella. Nixtieq nerġa' mmur lura fuq it-tema tal-immigrazzjoni, partikolarment fuq in-novella kieku jista' jsoddok. Jien ħassejt li f'din novella jiddomina l-kuntrast bejn id-diskors dispreċjattiv u dirett tal-Maltin ma' dak indirett fl-ewwel persuna mant il-protagonistana. Konsegwenza l-istruttura tan-novella wkoll ħadet xejra interessanti kif semmejt inti kien hemm dawn il-konverzazzjonijiet fil-kafeterja. U speċjalment minħabba l-kontrast kontinwu bejn l-Ingliż imfarrak tal-Malti fuq naħa u l-ħsibijiet profondi u artikolati tal-protagonist fuq in-naħa l-oħra. Minn barra minn hekk ħassejt li kemm il-Malti kif ukoll in-nazzjon Eritrean għandhom fattur komuni jorbothom li hu nuqqas edukazzjoni għax minn baddar naraw il-karattru Malti li ġor miegħu mentalità
patriotta, naqa magħluqa, u jneħu kull possibilità ta' diversità minn qudiem għajnejh. Minn baldar oħra naraw in-nuqqas ta' edukazzjoni fl-Eritrea stess imposta mill-gvern u lill-protagonisti jara bħala l-ikbar arma li tista' tqajjem ir-rewwixti fl-istat dittatorjali nnifsu. X'kuxjenza xtaqt trawhem fil-qarrej? Mela, il-ħarrej xtaqt nurih li jew ħarġet dil-ħaġa li fil-verità l-ignoranza jekk rridu nsejħula hekk ma nix tagħmel hija ignoranza. L-ignoranza mhijiex prodott tal-faqar. Il-faqar tista' tikkonstitwixxi l-ignoranza, però l-ignoranza mhux ġejja mill-faqar, anzi, l-ignoranza ġejja minn privileġġ. Meta inti għandek kollox inti sejf, għandek dar, għandek flus, għandek l-ikel, dinja natura umana. Meta inti tara xi ħadd differenti minnek, għandi dak. Ma l-ewwel reazzjoni tiegħek ħad tkun tortijaw, eżempju li ma nistax insib xogħol. Inti kull meta jkun hemm xi ħaġa instabbli f'ħajtek, l-ewwel ħaġa li twaħħal fiha hija xi ħaġa ġdida li daħlet f'ħajtek. Mela l-ignoranza mhix dejjem ħabba l-faqar, l-ignoranza ġejja minn post ta' privileġġ u id-dritt li nħossu aħna li dak il-privileġġ u li anke aħna ma nistgħux nifhmu minn xi għaddej ħadd ieħor. U l-immigrant għamiltu emotionally intelligent u ma għamiltux apposta hekk għax inti meta titkellem magħhom tinduna li emotionally intelligent għalax l-intelligenza mhijiex ġejja mill-iskola. Insa, jiena l-iktar nies li tqajt magħhom mhux kollha emotionally intelligent ġew emotionally intelligent ċirkostanzi li taħa magħhom fil-ħajja u kemm ġew sensibbli li ħadd ieħor li d-dinja ta' madwarhom. U dik li forsi ħarġet minn din l-istorja. Interessanti nara dal-punti għax qatt ma ħsib dwarhom u privileġġ, ignoranza. Dal-affarijiet kollha nistgħu nirrelataw magħhom naħseb. Ekku, biex inżomm mat-tema tal-immigrazzjoni inti diġà tkellimt ftit fuq ir-rabta li hemm anke bejn dawn iż-żewġ temi tal-immigrazzjoni u l-kostruzzjoni semmejt iċ-cheap labor. U hekk aħna niskellmu dwar ir-rabta bejn l-industrija tal-kostruzzjoni u l-immigrazzjoni ġiet nifmoħħi l-istorja mhux nies ta' John Paul Borch. Ma nafx inti familjari magħha u fil-fatt storja qasira. Fil-fatt mill-ewwel ħsibt fiha anke meta rajt it-titlu ta' waħda min-novelli tiegħek, Konkos Gris ġemal l-iswed għax inċidentalment fin-novella ta' John Paul għandek dan il-karattru ta' Ibrahim li ikun jaħdem fuq sit ta' kostruzzjoni u li ikun hemm fuq l-istess sit ta' kostruzzjoni ikun hemm ħaddiema oħrajn illi huma Maltin u li allura huma bojot u jibdew il-ġurnata b'kuluri differenti, l-immigrant iswed u l-Maltin bojot imma mbagħad jispiċċaw il-ġurnata kollha l-istess kulur, kollha bojot minħabba il-ġir illi jimtlew bih. U la semmejna l-kittib ieħor lokali, naf li Klara għandha mistoqsija li għandha x'taqsam ma' kittiba lokali ma hija aktar minn hekk fil-verità, allura nħalli f'idea. Minu naqra l-ġabra kissirtu kullimkien rajt ċebħ ma' kulħadd ħalla sem warajh ta' Klera Zoppardi, speċjalment fil-forma li jieħdu n-novelli fejn ir-rakkonti dur mal-protagonista u fejn għandek din il-linja fina li taqgħat rakkont ma' ieħor. Fejn jitlu t-temi u trattament tagħhom naraw kol ċebħ ma' xogħol ta' Manuel Mifsud. Għaldaqstant naħseb li nistgħu nikkonkludu bla ma nkunu
assolutisti li dawn essenzjalment huma stejjer ta' nies veri, ta' nies li nintaqgħu magħhom kuljum tal-immigranti u tal-Maltin. Għal stejjer bħal huma Konkos Gris Ġemal l-Iswed u kieku jista' jsoddok, x'kien il-proċess li għaddejt minnu inti u tikteb dawn l-istejjer kważi biografiċi u kemm jinfluwenzawk kittiba lokali bħalma huma Zoppardi u Mifsud? Mela, kittiba bħal Emanuel Mifsud naħseb kien ta' influenza primarja għal ħafna nies, inkluża Klera Zoppardi. U din il-ħaġa ta' kien id-darba. Taġobni kitba ta' Emanuel għax hija kitba aktar ekonomika kif inħadd ngħid u ma tiddeqx tkun ma ddux ma' kantonieri, ma tiddeqx tkun aggressiva, violenti, kind, għandha sentimenti kollha. Hemmhekk ġenwini onesti. Il-proċess ta' dawk iż-żewġ kitbiet għandi sħabi jaħdmu mal-immigranti, ħadd ħafna informazzjoni minn hemm. I struggled domt ħafna biex insib success story għax ma tantx hemm success stories tal-immigranti u fatti ta' nsoddok jispiċċa jieħu kors tal-MCAS din vera ġrat imma ma tantx hija komuni. Għamilt anke riċerka fuq l-Eritrea u political tamalt l-Eritrea. Jena ġiri kellimt l-immigranti. Li tisma' minn nies fuq tal-linja. Jena ġiri challenge'ajt nies meta nisma'hom jgħidu kontra l-immigranti kan darba kont niċċallenġjhom. Kon naħdem ġo librerija pubblika ta' Pembroke u kien darba kont nisma' kontra l-immigranti ma kontx ngħidilhom intom ħażina jew intaj kont ngħidilhom ma għala tibbu kien għandi komunikazzjoni u tara kif din dawn biża' li hemm. Ifhem, kif ġraw l-istejjer, ma nafx, jiena il-proċess ta' kitba tiegħi ma għadta kemm darba, ma tiġrix mod intenzjonat, ikollok akkumulazzjoni tal-affarijiet li smajt, ta' fatti, ta' stejjer, ta' influenzi bħal Emanuel u Claire forsi u nies oħra u anke xogħol letterarju li qrajt bil-Ingliż bħal William Burroughs, eżempju, li għandhom stil iktar forsi dirett u forsi iktar zbokkat forsi. U inti bla ma trid ma toħġ bil-qiegħda tajt ħanikteb bħalhom. Inti jkollok dawn il-ċlamps kullum kielek u b'xi mod dejjem toħloq xi ħaġa tiegħek. Naħseb l-iktar ħaġa importanti fil-kitba li tkun organika kien jista' jkun. Ma tiċċensrax ilek innifsek ma tgħidx jara di isni hekk jew isni dak jew tkun organika tkun onesta miegħek innifsek mbagħad tibda tippolixja, tibda tistruttura. Naħseb dak huwa l-proċess tiegħi l-ewwel chaos u ħafna informazzjoni, ħafna influenzi, u mbagħad b'xi mod minn chaos noħolqu stejjer. Grazzi Lara. Xi ħaġa li rrealizzajna aħna u niddiskutu n-novelli tiegħek bħal ħafna letteratura li hija tajba fil-verità, tagħtik lokal interpretazzjonijiet differenti u għal assoċjazzjonijiet differenti. Naħseb dik hija waħda mill-isbaħ affarijiet le tal-letteratura li l-awturi jew l-awtriċi waslu storja sa punt speċifiku u mbagħad il-qarrejja jieħduha fejn iridu skont kif jirrelataw magħha skont dak li tqanqal fihom. U l-mistoqsijiet li jmiss
Emma l-menu tlieta forsi jintrabtu ftit iżjed minn oħrajn għaliex diġà rajna li dejjem ikun hemm interpretazzjoni li inti ma taħsibx fihom. Imma dawn mistoqsijiet li ġejjin forsi jintrabtu jirriflettu anzi ftit iżjed dan il-punt. Nibda minn Maxine. Fin-novella Djarju ta' mħabbit li ma jiswew xejn fil-parti dwar ir-raġel tal-bosk, tiddeskrivi l-att sesswali ta' mħabba temporanja. Dan l-att tiseħħ fl-ispeċi ta' bosk kollu tskuk nexfin żgħar jaqtaw daqs ix-xewk. Barra minn hekk issemmi wkoll it-teorija tal-univers u tagħmel referenza għal Alla jew xi tip ta' Alla. Dan għamiltu biskop biex turi relazzjoni bejn il-bniedem eri u n-natura jew eruqna jew l-ambjent. Xi tip ta' referenza biblika għal Adam u Eva fil-ġnien tal-Eden u forsi hawnhekk il-ġnien tal-Eden qed jinbidel fl-ispeċi ta' bosk kollu tskuk nixfin żgħar jaqtaw daqs ix-xewk. Interessanti stra. All right. Mela, ir-referenza tiegħi lejn Alla, mela. Jiena persuna li la nemmen ħasna nemmix nemmen li kollox possibbli fil-ħajja, nemmen li di tista' tkun ħamra u ma jnet mara sewda. Ir-realtà hija perception tagħna tal-chemicals ta' moħħna u kif huma wired. Immeħen insib ċertu serħan f'din il-notion ta' Alla, whatever, xi ħaġa akbar minnek. Bħalma semmejt l-ewwel meta tmur fejn il-baħar, hemm dik xi ħaġa infinita u fil-kobor tagħha fil-misteru tagħha il-problemi tiegħek isiru żgħar. U hemm xi ħaġa comforting fil-misteru. Mingħajr ma ngħid li ħabba li jiena nħossni aħjar hekk ma jfissirx teżisti l-ħaġa, imma għalfejn kollox għandu jkun reali fil-ħajja, għalfejn ma tistax toħlom, għalfejn ma tistax toħlom dak is-sens ta' misteru. Le, referenza tal-bosk ma kienx biblika, referenza tal-bosk kienet aktar qed tirrifletti forsi l-idea ta' imħabba temporanja kollox fil-moħħ forsi x-xewk iweġġawk naqra ma xorta weri titqiboġ. Bħalma forsi maħabba temporanja tweġġak imma dak il-ħin ma tibdix tara il-pjaċir tal-ħaġa biss. Forsi anka il-bots anka semmejtu biex nkun sempliċement viżwali biex il-qarrej qed jippikċerja l-ħaġa. Ġifieri bħal relazzjonijiet inċerti, hemm ċertu comfort li fl-inċertezza, anka f'relazzjonijiet inċerti, għax da jkollok xi ħaġa stabbli. Bħal kollox, nofs u nofs. L-istabilità hija xi ħaġa li rriduha imma li tbeżżana u li stess. Vice versa, ġifieri relazzjonijiet instabbli għandhom dik it-trill, dik l-inċertezza, dik is-sens ta' misterju li hija sabiħa, hija intriganti wkoll. Ġifieri tista' toħloq parallel. Daniel? Kumment u mistoqsija relatata mal-qoxra tal-ktieb. Fuq il-qoxra hemm l-immaġni ta' fjuri li fi kliem tekniku qed tiġi umanizzata, jiġifieri tingħata xi ħtiet umani. Hija din il-fjura li qed takkużana li kissirna kullimkien, ovvjament b'referenza għall-ambjent sħiħ. Jew forsi hija wkoll it-tfakkira sbejħa ta' Malta ambjentali u twissija qarsa tal-bniedem żviluppatur li ma jgħidix mit-tifrik ta' pajjiż. Mela, l-idea ta' design kienet ta' designer. So, iktar u għandu stej għal xi xażel dak li jagħżel, però l-idea kienet
li nidlam u mill-iswed xorta joħorġu fjuri bħalma fid-dar wara li l-abbandonata xorta ħarġu fjuri. Din l-idea li mill-ħażin joħroġ it-tajjeb u mill-tajjeb joħroġ il-ħażin. U naħseb dak il-fjura naħseb li hija tifkira sabiħa u pożittiv li kontrasta mal-fatalizmu tat-titlu ksirtu kull kien. Tipo, għaxina din ħaġa dejjem nipprova reali, ma jeżistux estremi, aħna niżbaljaw meta għax qed nikkritikaw. Din ħaġa tfisser li titmur l-estrem li ieħor. Nemmen li it-tnejn huma preżenti, it-tnejn għandna bżonnhom u b'xi mod iridu nsibu mod kif nagħmluhom paċi, ġifieri. Naħseb jorbot ħafna li qalet mal-mistoqsija tiegħek Nicole, imma saqsijax interessata nkun naf ir-reazzjoni. Mela, fin-novella Ir-Wejja Ħorwoli titratta dwar it-tema ta' separazzjoni fil-familja u l-effett li tħalli jissemma l-ġnien fid-dar tan-nanna li kien wens kemm għall-hom u kif ukoll għall-aħwa in kwestjoni. Minkejja l-preżenza ta' dan il-ġnien naraw imġieba naqra ostili minħa tal-hom lejn ulieda probabbli għax kienet maqbuda f'sitwazzjoni mhux daqshekk pjaċevoli. Fit-tieni parti tan-novella l-ġnien jisfaxxa u jimxu lejn ġungla konkrit minflok. L-hom bdiet ħajjitha mill-ġdid u dan influenza wkoll imġibta u diskorsa. Għalkemm sitwazzjoni ironika taħseb li mill-konkrit jista' joħroġ il-fjur u s-serħan tal-moħħ u kif jista' dan jikkontrasta mal-ġnien li kien jaqdi l-istess san. Eżatt, dejjem jorbot ma' l-istess punt. Jekk jiena naf għandi dar u ħalla li wirt, eżempju, u bejni u bejn tlet taħwa, eżempju, u tellajna l-flets. Mela jiena b'dawk il-flets nista' nħallas id-dejn, nista' nsiefer, nista' nserraħ iktar rasi. Da, kull ħaġa ħażina, xi ħaġa tajba, kull xi ħaġa tajba, xi ħaġa ħażina. L-ar, meta inti tiskuża l-ħażin, jew tinjora l-ħażin, meta dak il-ħażin qed jaffettwa l-ħajja ta' ħafna nies. Għalhekk finalment Subajja jekk iridu ngħidu Subajja rid nippuntaħ lejha wkoll, imma għalhekk Subajja finalment ma nippuntaħx lejjek jew lejk. Subajja nippuntaħ lejn in-nies li għandhom il-poter għax huma li vera għandhom is-saħħa jbidlu l-affarijiet. In-neħ on a small scale, il-konkret, mela ma jistax iġib affarijiet pożittivi, I mean, tista' tella l-ispejjel bil-konkret, tista' naf, tista' tiġi situazzjoni ekonomika ħjar ħabba konkret, tista' jkollok xogħol ħabba konkret, I mean, imma qatt m'għandek tiġġustifika azzjoni ħażina jekk dik l-azzjoni qed tweġġa' qed taffettwa bil-gżulz mod negattiv lin-nies, ġifieri. Rigward il-ġnien, il-ġnien huwa the price we are paying. I mean, kollha kemm aħna illum il-familja timorru jgħixu ġo flett. It-tfal mhux bħal qabel meta konna żgħar aħna kellna dar m'għandhomx fejn jiġru. Jiġri aħna qed impattu l-konsekwenzi tal-kumdità tagħna, tal-istat ekonomiku tagħna x'aħna dan qed naraw żvilupp. Huwa żvilupp, imma min-naħa l-oħra huwa deġenerazzjoni tal-ħajja tagħna. It-tfal m'għandhomx fejn jilagħbu, id-djar ċqienu. Il-ġenituri jistressjaw għax it-tfal. Aħna konna żgħar, ommi kienet teħles ma' minna, mmorru nilagħbu fil-ġnien. Issa llum it-tfal jkollu mama. Daw kollha fimt.
dawn huma kollha affarijiet u konsekwenzi żgħar. U juru short-sightedness mill-naħa tagħna, ġifieri ħalla volja f'kollox hemm il-ħażin u t-tajjeb u l-ħażin jiġi t-tajjeb, però at this point naqseb għandna nħarsu l-bot, nkunu kritiċi u nieqfu naraw il-benefiċċji istantanji. Tajjeb, mela biex nikkonkludu wasalna l-aħħar żewġ mistoqsijiet li se tkun qed tagħmilhom Amy. Jienu naqra ħsibt ħafna fuq il-ġeneru ta' dal-ktieb li minkejja li hu ġabra ta' novelli għandu elementi unifikanti bħal kieku romanz. Għandu stil interessanti ħafna fil-fema tiegħi. Allura nixtieq nistaqsik kif kien il-proċess tal-kitba ta' dal-ktieb, speċjalment meta kkumparat mar-romanz Lucy Min. U issa li qed taħdem fuq il-kitba tiegħek u li ktibt kemm romanz u kemm ġabra ta' novelli, x'ġeneri tixtieq tikteb fil-futur? Mela, kissirtu kollhom kien ġara meta letteralment bdew jibnu blokka flet faċċata tiegħi, għamlu sena u 9 xhur. Kont għaddejja minn żmien naqa' ħażin, jiena kont indibbati naqa' b'ansjetà kelli ħajti nkażda. U meta tkun qiegħda ħażin l-affarijiet jekk ikunu 3 tarhom 10, inneħe dak ir-ritmu ta' construction minn hemmhekk bdejt jiena minn dak il-sentiment. U il-ktieb kien ukoll kif beda jipprogressa huwa kif jiena bdejt nipprogressa jien bħala persuna u I resolve my issues u dak l-element ta' mill-ħażin jaħraġ it-tajjeb. Naħseb, infatti kissirtu kollhom kien naħseb domt xi 3 snin niktbu b'mod sporadiku ħafna, imma mbagħad nofsu jisu naqseb nofsu, għax nofsu jisbu l-state of 6 xhur. Ġifieri, bħala x'ħan għamel li jmiss m'għandix idea. Għalhekk se tinteressani ħafna t-teatru, però ġast hija dinja ġdida mhijiex dinja li ħadd tirreplaceja il-letteratura. Kont se ngħidlek ktibt xi ħaġa t-teatru le Tara Lalla u kelli monologu ta' 3 karattri nisa ma' 3 ma' żewġ awturi oħra. Le, bħalissa nitgħallem ħafna, deċidejt li s-sena l-oħra hekk. Jiena kont sorpriża bil-premju ġifieri u tiba filli m'għandix premju, filli għandi tlieta f'daqqa u tħaddi dik id-dinja fl-istess ħin għajjiet minn ħarax. Għal-volja jiena grateful, xi kultant forsi tħoss maħa din l-imposter syndrome li tajt ma jiena tajba biżżejjed. U mhux low self-esteem ma importanti s-saħsija dil-ħaġa. Għaxna ta' s-saħsija qed tiftaħ lilek innifsek biex issir aħjar. L-aħħar mistoqsija Amy. Il-ktieb spiċċa fuq nota pożittiva u aħna nispiċċaw fuq nota pożittiva wkoll. Is-sena l-oħra dal-ktieb rebaħ il-Premju tal-Unjoni Ewropea għall-Letteratura kif semmejt, wieħed minn 4 kodba Maltin mill-2009 l-hawn u l-ewwel wieħed minnhom miktub minn mara. Naturalment dan unur kbir kemm għalik u kemm għall-letteratura ta' pajjiżna. Xi jfisser ir-rebħ ta' dal-premju għalik bħala awtriċi, x'bibint opportunità fetaħlek u taħseb li premju bħal dan huwa importanti għall-letteratura miktuba b'lingwa mitkellma minn ftit nies? Mela, dal-punt il-biraħ semmejtu kelli diskussjoni hawnhekk ma' rebbieħa oħra minn Ireland. Malta għandna problema. M'hawnx kultura ta' aġent, right? M'għandniex aġenti Malta li m'għandniex nies tekniċi, m'għandniex nies
kwalifikati għaw nies ġiri jaġixxu ta' aġent, pero m'għandniex nies tekniċi, m'għandniex nies li għandhom dik it-trade speċifika. U sfortunatament il-premju seta kellu ħafna iktar impatt fid-dinja internazzjonali. Kien hemm anke eżempju ħafna affili, kellimt il-Young Carson għajt li tellala bħal-affili barra minn Malta u hekk. Malta u rrieda għaw il-fondi, pero ma' xi struttura. Pero biex nkun fair, meta għajjem dan il-punt, rispondit nisimwana dwaru ta' National Book Council u għalet li għadejjem proċess biex kun hemm iktar networking tal-awturi li jiġu esposti fid-dinja internazzjonali. U ikun hemm anke aġenti fil-futur, imma fadlela ma'. Aħna bħala awturi wkoll naħseb għandna responsabilità li noħorġu il-bot mill-comfort zones tagħna. Nammetti jien ukoll li anke l-kitba tiegħi kif semmiet nsejt isem Klara. Xi kultant tara ċertu kitba tajt kien tixbaħ l-oħra. U naħseb xi kultant dan huwa anke effett ta' aħna żgħar, aħna klaustrofobiċi u mingħajr ma trid ħadd influenza xulxin. Naħseb għandna ninfetħu għal iktar stejjer, m'hemmx għalfejn fuq Malta, m'hemmx għalfejn fuq karattri Maltin. Għandna ninfetħu anke aħna bħala kittieba l-iktar tip ta' genres. Naħseb dak huwa l-rwol tagħna u naħseb dik jew waħda mir-raġunijiet għalfejn jiena deċidejt għalissa biex ma niktibx tax bla ma trid xorta tikteb, imma ħala iżni inħoss li nitgħallem iktar, niftaħ moħħi iktar, naqra iktar letteratura barranija, diġà naqra ħafna ta' ġifieri. Nitkellem iktar ma' nies, ħalli noħorġu minn dan comfort zone għax hemm ċertu comfort zone fil-kitba Maltija, però naħseb li fl-istess ħin narana li qed nisfidaw, qed niċċalenġjaw, titgħallem tiftaħ moħħok u hopefully sa ftit snin oħra nkunu anke attrezzati biex l-awturi Maltin nesponuhom internazzjonalment. Tajjeb, fadal 5 minuti ma nafxawx forsi mistoqsijiet anka minnkom stess u Nathan, mela, hu l-mikrofon tejmi. Laqtitni ħafna meta kont qed twieġeb il-Nicole Vassallo, l-ewwel mistoqsija tagħha. Meta qed li l-bnedmin għandhom żewġ inklinazzjonijiet, għat-tajjeb u għall-ħażin, u ishom ugwali dawn l-inklinazzjonijiet. Imbagħad semmejt l-awtorità. Kemm taħseb illi għandha tindaħal l-awtorità biex isa tillimita l-inklinazzjoni tal-bnedmin għall-ħażen? Mela, l-awtorità diġà timponija dik l-ħaġa, infatti iktar ma jkollok sistema ċivilizzata, iktar għandek sistema legali komplikata biex propju tillimita, però fl-istess ħin nara li ngħixu f'soċjetà fej il-ħażen tagħna li huwa parti minnha, il-ħażin nirrifjutawh, nirriġettawh, nistħu minnu, ma l-nekjat. Naħseb dik toħloq ċertu repressjoni, u naħseb bħala umanità u bħala awtorità, bħala soċjetà għandna nippromuovu l-ħażin tagħna, għandna nħallu joħroġ, għandna ntuħ spazju fejn jimra, għax ma ntuħx spazju
الحزن هاي النار يعني مش الحزن هاي النار عشان نستمع نقرا ببلكا إما يك شي حاجة تريبرسا نضاد تخرج أكتر بالصحة نمن li ngħix f'soċjetà li wis tippromovi l-pożittività, il-produttività, li dejjem tidher ferħan, le, jekk jiena mdejqa m'għandix għalfejn noqgħod nitħallek. Jekk m'għandix abti tinkellmek għax qiegħda ħażin, m'għandekx għalfejn toħodha personali. Dawn l-affarijiet importanti naħseb li il-ħażin id-dwejja ta' ġofrina għandna bżonn nitalmu nesprimu aħjar u neknoloġjaw aħjar. ċatti ieħor? Mistoqsi oħra? Alright, ma naħseb nistgħu nagħlqu hawnhekk, grazzi ħafna Lara tal-li kont magħna u qsamt perspettivi interessanti immens magħna l-koll. Nixtieq nirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, lid-Dipartiment tal-Malti tal-Opportunità, lill-Laqda tal-Malti tal-appoġġ tagħhom, lill-istudenti kollha li ħadu sem 8 li huma u anki min ipparteċipa issa. Jekk tixtiequ tisimgħu lil Lara taqra x-xogħol tagħha, nistenninkom tinaqdu magħna llejla għall-aħħar attività tal-festival li hija l-Open Mic organizzat b'kollaborazzjoni ma' Inizja Med. Hija attività li tibda fis-7:30 tistgħu mhux biss tisimgħu l-ħadd ieħor imma anke tipparteċipaw intom stess bil-kitba jew bil-mużika jew biċ-ċajt jekk tridu tagħkom. Grazzi. Jien nixtieq ngħidilkom thank you għax vera ħriġtu punt interessanti jiena ħadd ma ġew frasi ħafna mill-affarijiet li semmejtu huwa interessanti kif kulħadd jirrelata b'mod differenti imma dik is-sens ta' unità li fil-verità l-istorja differenti ta' kulħadd imma kulħadd jieħu xi ħaġa minnha kulħadd jista' jirrelata. U nieħu gost nara ġenerazzjoni li għandha moħħ kritiku li għandha domandi politiċi x'issaqsi nara xi ħaġa li hija kuraġġ ġifieri. Proset u good luck.